f'pajjiżna qed naraw il-gvern kontinwament xahar wara xahar qed iżid l-impjiegi mal-gvern fejn illum il-ħaq total tal-fuq minn 1900 impjieg żieda ma' settur pubbliku. Wieħed hawnhekk jibda jinkwieta għaliex ma naħsibx hija id-direzzjoni it-tajba illi nżidu l-impjiegi mal-gvern u naraw nuqqas ta' żieda fl-impjiegi mal-privat. Dan jikkompara sewwa ma' sitwazzjoni li pajjiżna kien għaddej minnha fejn il-gvern kien jinċentiva ħalli x-xogħol fil-privat jikber u bekk il-ħaddiema fil-privat jiżdiedu. Għandek żieda li trid tkopri għall-għoli fil-ħajja, għas-sitwazzjoni li jinħoloq fil-familji, meta wieħed jikkompara din ma' żieda li kienet isseħħ kull sena bejn l-2008 u l-2013 kellna żieda tal-fuq minn 500 euro fis-sena li naturalment tirrifletti f'pagi aħjar.